Bernard Grech ma kellu l-ebda rwol fil-kompromess li seħħ illum. Dan kien il-mod skjetta kif Manuel Delija tal-establishment immina lil Bernard Grech b'reazzjoni għall-eżitu tal-aħħar żviluppi xokkanti fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-ħamis fil-għaxija, Bernard Grech kien kostret iħassar laqgħa tal-eżekuttiv b'Jason Azzopardi u Adrian Delija joħorġu stqarrija konġunta bejniethom. Stqarrija fejn fiha fost oħrajn Jason Azzopardi kellu jammetti li ma qalx il-verità fuq Adrian Delija fosthom dwar il-mijiet ta' messaġġi li qal li kellu mal-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja Jorgen Fenek. Allegazzjonijiet issa konfermati foloz u li waslu sabiex tiskatta elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u li minna ġie elett Bernard Grech. Din l-irtirata minn Jason Azzopardi issenjalat rebħa għal dak li sa mill-ewwel jum li fih rifes f'tal-Pjetà qatt ma ntlaqa mill-establishment. Rebħa li issa tikkonferma kif il-fazzjoni ta' Delija wkoll rikbet lil kap u l-awtorità li ħaddan. Kien propju dan is-sentiment ta' Manuel Delija, wieħed mill-esponenti ewlenin tal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. F'artiklu ftit wara li seħħew l-iżviluppi minn tal-Pjetà, f'kitba twila Manuel Delija birrawa fħalqu kompla jitfa' l-pressjoni fuq il-kap attwali Bernard Grech għal mod kif sieħbu Jason Azzopardi issa kellu jirtira l-pożizzjoni tiegħu. Għal darba 2-3 Manuel Delija faħħar bil-kbir lil Jason Azzopardi għal mod ta' kif jaġixxi politikament b'kuntrast ma' Adrian Delija e kif iddeskrivih bħala mhux idonju għall-politika. Tenna wkoll li Jason Azzopardi seta' qabel biss għal dawk id-dikjerazzjonijiet imniżla fl-istqarrija għaliex inkitbu fil-preżent. Manuel Delija jgħid ukoll li d-deċiżjoni ta' Bernard Grech li jmur għal laqgħa tal-eżekuttiv il-ħamis fil-għaxija kienet diżastruża. Fil-fatt, itenni li Alex Perez-Chikalaxone's diplomatic skills were reeled in to find a formula that would allow the party to extricate itself from the commitment the party leader made on its behalf. Manuel Delija kritika wkoll il Bernard Grech għal mod ta' kif ħalla lil Adrian Delija ma jammetti għal xejn u ma jieħu xejn lura mid-dikjerazzjonijiet tiegħu. Minnaħa l-oħra Manuel Delija jgħid li Jason Azzopardi il-ħamis fil-għaxija ħareġ mill-istamperija qisu bniedem innoċenti li jammetta li qal l-ereżijiet wara lejl ta' tortura bħal dawk fi żmien l-Inkwiżizzjoni. Il-kitba ta' Manuel Delija li ħafna jqisu li hemm il-moħħ ta' Jason Azzopardi nnifsu waraha kompli tgħid kif Bernard Grech lab il-kredibilità kollha tiegħu fuq il-mossa tal-ħamis fil-għaxija.